Ir-Reġistru tan-Negozji f'Malta neħħa 10,000 kumpanija li ma kinux attivi jew konformi mat-tagħrif dikjarat bil-liġi. Dan huwa parti integrali fil-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus biex ikun assigurat li l-kumpaniji ikunu regolati skont il-liġijiet Maltin, bil-konsegwenza li jistgħu jitneżżaw mil-liċenzja tal-operat. Ir-Reġistrar tal-Kumpaniji Jospeh Farrugia stqar li dan l-eżerċizzju tħejja minn taqsima ġdida li twettaq spezzjonijiet u toħroġ multi jekk ma jkunux konformi mat-tarif illi ddikjaraw huma stess. Dal-proċess fil-fatt kien waħda mir-rakkomandazzjonijiet ta' Manival fejn ġibduna l-attenzjoni kellna numru ta' kumpaniji li kienu inactive nedulhom aħna mitluqin ma nafux hekk hux qed jopperaw jew mejtin jew abbandonati, għamilna proċess twil li f'dak il-każ aħna sa Lulju, ġifieri sa nofs xarejn ilu Lulju, tajjenna 10,000 kumpanija. Għamilna wkoll ix-xogħol tagħna fis-sens, rajna għamilna due diligence fuqhom biex jekk sibna kien hemm xi kumpaniji li setgħu kienu abbużivi, ħadna l-passi neċessarji, rrapportajnihom biex jekk kien hemm xi ħadd qed jiffroda jew nkella seta' abbuża minn money laundering, wieħed seta' jieħu passi kontrih. Farrugia saħaq illi grazzi għall-eżerċizzju mal-150 kumpanija ingħataw iċ-ċans jirregolaw ruhom. B'kollox s'issa din l-istess taqsima wettqet ma' 360 spezzjoni. Fil-fatt minnhom ħareġ anke xi frott għaliex kien hemm minnhom li minkejja li kienu abbandonati għal snin, illum ġew lura fuqna għax tajnihom perjodu ta' wieħed jista' joġġezzjona jew nkella jista' jirristorja jpoġġiha lura fuq ir-reġistru billi rrigorizza ruħu. Allura hekk verifikajna id-data, iċċekkjajnija wkoll li għandna data accurate għax li kienet waħda anka mid-dubju li wieħed aħna qed inżommu reġistru ta' beneficjari irid ikun accurate u hekk qed nagħmlu due diligence anka fuq dawk kull persuni ta' kull kumpanija li tiġi kemm revived kif ukoll qed tiġi reġistrata bħala kumpanija ġdida.